Il-kittieb u poeta Carmel Scicluna huwa r-rebbieħ tal-konkors Doreen Mikallef u tal-Premju Nazzjonali tal-Ktieb. F'din ir-rokna iltqajna ma' Carmel sabiex nistaqsuh dwar is-sena tal-kitba tal-poeżija. Il-poeti li aktar influenzawni kienu Mario Azzopardi, Achille Mizzi u Oliver Frigieri. Mario Azzopardi kont naħdem miegħu għax kien imexxi magażin kulturali u jiena kont kontributur regolari tiegħu. Oliver Frigieri kont ġejju sejjer l-uffiċċju tiegħu meta kont nistudja spiżjar fl-università. Kien jikkoreġili l-poeżiji u tini pariri letterarji. U Achille Mizzi sirt nafu tramite l-poeżiji tiegħu. Kont niġribelt is-sebħ u anke l-biblioteka biex insib il-poeżiji tiegħu. U tallimt ħafna minn għandu. Jiena nemmen li l-qari huwa importanti ħafna, anzi nazzarda ngħid illi ma jistax ikollok kittieb jekk ma jkunx jaqra kostantament. Jiena nħossni naqra ftit, naqra ma' medja ta' 35 sa 40 ktieb kull sena. Nħoss li nista' naqra iktar, però jiena nemmen li biex inkun kittieb sħiħ irid inkun full-time writer li minix. Għandi xogħol u problemi tal-membri tal-familja tiegħi, il-ħajja li kif inhi. U għal daqstant nagħmel mill-aħjar li nista' nipprova naqra biex nistudja, naqra biex niddeverti, nipprova nsib ħin għal kollox. Jiena bdejt nikteb meta kelli 13-il sena. Kont bdejt nikteb versi reliġjużi għax dak iż-żmien ir-reliġjon kellha importanza kbira f'Malta u kienet tiddomina tista' tal kollox il-ħajja Maltija. Kont nittraduċi wkoll mill-Ingliż għal Malti. U kont mur tajb ħafna fil-compositions, kont nikteb ħafna anka nżommhom fil-kexxun. U essays kont nikteb, u anka kont nittant anka nikteb xi stejjer. It-temi li nittratta l-aktar permezz tal-poeżija huma il-paraliżi, l-imħabba fid-diversi forom tagħha, diffikultajiet fir-relazzjonijiet umani, il-kosmopolitanizmu, l-eżoteriżmu, l-eżistenzjaliżmu, il-komunikazzjoni u n-nuqqas tagħha. U l-ispiritualità. Jiena ktibt żewġ kotba ta' poeżiji, il-Kalċi qiegħed ifur, kont rixtu fl-2017, u ktibt ukoll L-ambjent li qeridna li kien rebaħ il-Premju Nazzjonali s-sena l-oħra. Il-ġilji tiegħek lill-binti Daniela. Fil-ferita li fik xettilna jien u ommok, nawwar jien. F'qalbek ta' tifla. Bħal tifel infittxek jien. Min wara dar ommok niċċaċra miegħek. Jien spiżjar, u ndewwik bl-isfar ta' kliemi. Nisimek tibki għax infritt minn ommok, ma niflaħx iktar. Trid l-ommok lura, ma tridix. Trid ruħ taqbes għalik. Jo trid lili biss, ma trid il-ħadd. Jo tridni ħabibek. Miblul fil-ħniena it-tajjar tal-faraġġ li bih inxappaplek il-pjaga li beriktlek. Dakinhar li kxiftili għat-nemnim tax-xema. Inħobba wisq il-bjuda tal-ġilji li naqta mill-feriti ta' qalbek. Jiena għandi diġà lesti 50 poeżiji oħra, jonqosni norqomhom, norganizzhom biex nara kif jiġu fi ktieb u nippubblikhom sena oħra. Kien hemm madwar 50, xi 50 jew 60 xi ħaġa hekk f'dak l-ilma. U nittama li hemm evolviment mill-kotba li pubblikajt qabel tal-poeżiji. Il-poeżija Maltija għandha diversi eruq, fosthom eruq li jeħduna lura lejn iż-żminijiet medjevali u snin ta' ħakma rbija. F'din ir-rokna, il-professur Bernard Mikallef jixħed ftit dawl fuq il-poeżija ta' dan iż-żmien imbiegħed. L-ewwel poeti Maltin ma kinux jitkellmu bil-Malti, kienu jitkellmu bl-Arbi u jiktbu bl-Arbi. Kienu Arab u għandna xogħlijiet tagħhom ġejjin mis-seklu 12. Dan huwa l-perjodu tan-Normanni fi Sqallija. Sqallija kienet maqsuma bejn il-poplu prattikament Arbi
fil-parti kbira tiegħu u mbagħad il-forza dominanti tan-Normanni bir-re Ruggiero bħala re f'Palermo. It-tliet poeti Arab ta' dan il-perjodu huma Abdallah bin Assamati il-Maliti, Abu il-Qasim bin Ramadan il-Maliti u Uthman bin Abd ir-Rahman. F'dan il-perjodu dawn it-tliet poeti x'aktarx kienu jagħmlu parti mis-soċjetà għolja. Il għaliex l-ewwel nett sibna referenzi għalihom minn iktar minn sors wieħed Arbi tal-perjodu. It-tieni il għaliex hemm referenzi minn wieħed minnhom għas soċjetà għolja ta' żmienu u partikolarment għar-re Ruggiero nnifsu. Waslu għandna primarjament minn Michele Amari bl-istudju tiegħu fuq il-Musulmani fi Sqallija li mbagħad ġie tradott għal Malti minn Giuseppe Cassar-Policino. Wara traduzzjonijiet ta' Cassar-Policino u oħrajn minn Michele Amari u l-kummenti kritiċi tagħhom, Martin Zammit għamel traduzzjonijiet oħra mill-Arbi oriġinali. Dawn it-traduzzjonijiet huma interessanti mhux biss għaliex jiġu mill-lingwa propja li fihom inkitbu daw il-poeżiji, imma huma interessanti wkoll għaliex fihom naraw il-metrika, l-prosodija u naraw ukoll logħob bil-kliem, bil-pronunzja u bit-termini Arab. Kwalitajiet li l-professur Zammit jidħol fihom sew fl-istudju tiegħu. Il-versi Spiritu Pront kienu dwar mekkaniżmu attraenti ta' arloġġ maħdum minn wieħed Malti. U dan l-arloġġ ingħata lir-re Ruggiero, jiġifieri x'aktarx kien arloġġ ta' ċerta elaborazzjoni mekkanika u ta' ċerta daqs. L-arloġġ kellu statwetta li titfa' blalen żgħar ġo baċin tal-metall. Bin Ramadan maħkum minn dan il-mekkaniżmu attraenti tal-arloġġ beda jqabbel u għamel imħatra ma' is-samanti. Biex ikompli l-versu, għallu jekk kellu ħila. L-ewwel vers li beda bin Ramadan kien jgħidlek it-tfajla li tħabbat fuq il-platt. Spiritu Pront, is-samanti, kompla għalija jisfnu l-qlub donnu minn għamilha kien tela s-sema qabel u għati ħares lejn il-kwiekeb jitkixxef is-sigriet taż-żodjaku u jqejjes il-gradi tal-eklittika. Issa, hawnhekk naraw diversi merti letterarji. L-ewwel nett it-trasferiment tal-moviment mill-istatwetta mit-tfajla għal ġol qlub ta' min qed jara bħalli kieku ċ-ċaqliq tal-arloġġ mexa għal ġol qlub jew l-erwieħ tal-udjenza u bdew huma jisfnu. It-tieni, l-esaġerazzjoni, l-istħajjil esaġerat ta' l-arluġġar. L-arluġġar tant kien preċiż fil-mekkaniżmu tiegħu li donnu tela s-sema fiżikament u għati kejjel bħal l-aqwa astronomu imma mhux mid-dinja, mis-sema nnifisha għati kejjel preċiżament il-movimenti tal-kwiekeb. U allura hawnhekk naraw aspetti ieħor interessanti, mhux biss l-esaġerazzjoni bħala gost artistiku, imma ir-referenza għax-xjenza ta' żmien. Perjodu li fih ma ninsewx ma kienx hemm distinzjoni bejn ix-xjenza, l-astronomija, l-ħila poetika, u allura minn dik li aħna ngħidula evidenza interna, jiġifieri li tiġi mit-test, nibdew nitnebħu ftit fuq l-erf mifrux ta' daw iż-żewġ poeti. Kellhom ħila estemporanja biżżejjed biex ma jistħux, ma jimbarazzawx ruhom iqablu Spiritu Pront quddiem soċjetà għolja, imma apparti minn hekk kellhom ukoll l-erf ta' żmien maqut, ħaġa waħda mat-talent poetiku tagħhom. Nafu wkoll minn sorsi oriġinali li bin Ramadan fil-fatt kien qrib ir-re Ruggiero biżżejjed biex jitolbu iħallih jiġi lura Malta. Allura mill-lider dak kien fi Sqallija kontra r-rida tiegħu. U mill-lider ukoll ir-re Ruggiero għamillu ħafna wedid, però kienu kollha firħa. X'ġara letterarjament bin Ramadan
beda jikteb ukoll l-epigrammi ċiniċi, ironiċi, li jirreferu indirettament għal ħbieb fil-livell soċjali għoli li kien japparteni għalih u anki għal reruġġieru. Ngħidu aħna, tkabbar dak li mort inżuru u nagħlaq u ħallini barra waqt li minn dak u mill-ieħor ma qatx jinħeba. Qabel ma rafna frex għal ġieħi xaqaq tas-Sint u taċ-Ċina u l-ħtija ta' xortija l-ħażina mhux li mitt qabel diċ-ċanfira. Fost din il-kidba ironika tinħass ċerta rusa anki għal dawk li jagħmluha ta' ħbieb u fil-fatt ma jkunux u fil-mument diffiċli ma nsibx l-għajnuna tagħhom. Il-ħbieb ta' xortik qis li tilqaħħom bħal edewwa, bl-armi ġewwa jdejk u titqarraqx jekk wiċċhom jitbissem għax ix-xabla toqtlok hiju tiddi. Jgħidu li l-kelb huwa l-akbar ħabib tal-bniedem. Iżda żgur mhux l-uniku wieħed. Tul l-evoluzzjoni tagħna l-bnedmin, tallimna ngħixu ma' diversi annimali u tallimna ngħixuhom ukoll. Uħud f'darna stess, oħrajn fl-irtietet. Il-qwiel li writna minn ommijietna u missirijietna huma xhieda tal-qrubija speċjali bejn l-bnedmin u annimali oħra. Nibdew mill-klieb. Jgħidulek li l-kwiet trid tibża minnu. Jidher li dan l-għajdut jottu ukoll għall-klieb għax ngħidu ibża mill-kelb ħiemet jew kelb rieqed la tqajmux. L-oppost huwa minnu wkoll għax ngħidu li kelb jinbaħ ma jikdimx. Lil-kelb spiss impinġuh bħala annimal intelligenti u li jitgħallem mill-esperjenza, tant li ngħidu li l-kelb il-mismut kull ilma jaħsbu misħun. Skont it-tradizzjoni, il-klieb huma l-edewwa ddikjarati tal-qtates, tant li għalġiex minn nies li dejjem jagħtu ngħidu li donnhom kelb u qattus. Għall-qtates ukoll għandna għadd sabiħ ta' qwiel, probabbli l-aktar magħruf fosthom huwa il-qattusa aġġelija friħomja jkollha li jirreferi għal min jagħmel xogħol ħażin frott l-għaġla. Ngħidu wkoll li ftit laħam isebbaħ qattus. Basta ma jkunx il-qattus ta' taħdejna, għax il-qattusa tal-ġara ħiġġib magħha l-ħsara. U jekk insemmu l-qtates, ma nistgħux ma nsemmux ukoll il-ġrieden u l-firien, għax għal kull tom hawn ġeri, kif ifakruna tant tajjeb il-cartoons klassiċi ta' William Hanna u Joseph Barbera. Il-ġrieden huma magħrufa għar-riskji li jieħdu. Tant li għandna l-qawl dur madwar in-nassa, fl-aħħar il-ġurdien jidħol fl-ingassa. Madankollu, l-esperjenza tgħallem tant li l-ġurdien il-kbir joqgħod attent min-nases kif jixet il-qawl, ġurdien xieħ ma jmissux il-ġobon, u kulħadd jaf kemm trid sabar sabiex taqbad il-ġrieden jew il-firien, tant li b'tifkira hekk għandna l-proverbju bil-kelma tajba toħroġ il-far mitqajba. Imma mill-annimali kollha, aktar huwa l-ħmar li l-għar li jaqlaħħa fit-tradizzjoni orali tagħna, għax għandna bosta qwiel li jikkummentaw fuq in-nuqqas tarfien jew ir-risq ħażin ta' dan l-annimal minkejja l-umiltà u s-simpatija tiegħu. Ngħidu li l-ħmar il-maħqur id-dubbiena li idur u li ġrejt daqs żiemel u bqajt lura daqs ħmar, jew li naħqa ta' ħmar qatt ma telat il-ġenna. Minkejja dan, il-ħmar jibqa' msemmi fit-tradizzjoni għax ġar lil Ġesu. Forsi l-unika fidwa għal dan l-annimal ħelu iżda b'xorti ħażina. Il-klieb u l-qtates, il-ġrieden, il-firien u l-ħmir mhumiex l-uniċi annimali li niltaqgħu magħhom fil-qwiel tagħna. Għal min jagħmel x'jagħmel jibqa' ma jinbidilx. Ngħidu li l-ħanżir taqtalu dembu, ħanżir jibqa'. Fil-waqt li d-debba u n-nemla jagħmlu koppja stramba ħafna fil-qawl. Il-mart jidħol bid-debba u joħroġ bin-nemla. Hemm bosta ħbieb oħra tal-bnedmin li fl-modi sabu ruhom fuq fom niesna u baqgħu hemm niżla fil-proverbji.
Tant li nistgħu naqdu razzett sħiħ. U allura biex xieraq li nagħlqu b'wieħed mill-ftit qwiel li jsemmi r-razzett. Minkejja li huwa dwar ix-xita u mhux l-annimali. L-ewwel xita tkun għar-raba u għall-bjar. Jekk tissokta, bil-ġid li rtsitet u djar. Tistgħu taħsbu f'aktar qwiel dwar l-annimali? Iċ-ċirklu huwa ktieb ta' Patricia Bondin, b'illustrazzjonijiet ta' Matthew Stroud. F'din ir-rokna nidħlu ġewwa t-tinda taċ-ċirklu u nagħtu titwila lil ħajja kolorita ta' bosta karattri sbieħ. Il-ktieb iċ-ċirklu huwa fuq tifel li mar iċ-ċirklu. Ħaditu ommu u beda jara għax qatt ma kien immar qabel jara ċ-ċirklu u beda jara kemm l-annimali, kemm kien hemm fatatina, kien hemm il-buffu l-brombos u kemm ħadd gost jara dawk il-kuluri, dak il-qbiż. U meta mar id-dar, l-għada beda jipprova jagħmel bħalhom. Meta prova il-forum tal-blocks li hu kellu ma bedix jirnexxielu. Meta qabad il-blalen irnexxielu jagħmel bħal buffu u irnexxielu fl-aħħar jirbaħ rigal. L-iktar li miratu huwa tfal iż-żgħar, year 1, year 2, anke kindertu tajjeb ħafna għax jgħinhom fil-kuluri u fil-forum nitkellmu dejjem bil-Malti biex kemm jista' jkun huma jidraw ukoll jitkellmu il-kuluri bil-Malti u l-forum bil-Malti. Jiena kont kindergarten teacher u il-tfal stess jgħallmuk u tfal stess juruk x'għandhom bżonn għalihom. U minn hemmhekk dejjem kont nieħu l-idejat. Ili nikteb naqra ma qatt ma kont propja ressaqtu għal pubblikazzjoni, issa irnexxieli qed noħroġhom bil-mod il-mod. Laqqas laħaq spiċċa l-buffu brombos li ma ħarġitx saħħara festudina li kienet libsa kollha qmura, stilel u djamantini ileqqu u jamxu l-għajnej. Fis-sudina bdiet iddawwar il-bastun imsaħħar. Minnu ħareġ itiru stilel ta' kull daqs, kbar u żgħar u ta' kull lewn. Ħodor, sofor, ħomor u blum. Bdiet tisfen u ddur u ddawwar il-bastun imsaħħar u fradda ta' salib li l-stilel taru ma' kull imkien. Importanti li aħna naqraw il-kodba bil-Malti għax jekk ma tibdix minn leta żgħira jitilfu ħafna mill-Malti. Allura il-kodba Maltin huwa importanti li naqraw. Terġa' ma rridux nitilfu l-lingwa tagħna, għandna lingwa sabiħa alla volja forsi naqra tqila, imma fl-istess ħin għandna l-lingwa aħna Maltin, mela għandna bżonn li aħna nitkellmu bil-Malti. Center fidu Zimmer rikeb karozzi. Kantera hija band Maltija li titnebbaħ mit-tradizzjoni orali fil-waqt li tagħti ħoss kontemporanju lil-lingwa tagħna b'tiżwieqa ħelwa ta' strumenti. Kantera hija magħmula minn żewġ kelmiet bil-Malti, għandek il-kant u l-era. L-għan tal-band huwa li naqdu il-tradizzjonali tagħna, jiġri bħala strumenti, bħala ġeneru, mal-modern, jiġri għandek l-era, parti mill-kelma. U l-kant peress li għandna diversi mużiċisti huma kantanti wkoll
jiġri għadna il-kant u l-era, allura kantera. Il-band konna ħbib kollha ta' xulxin, jiġifieri il-membri ta' kantera, ġieli daqqejna f'attivitajiet diversi. Kulħadd ġej mill-ġeneru partikolari, minn mill-folk, minn mill-er tal-pop, jazz. U konna qed naħsbu biex nagħmlu xi ħaġa differenti minn tas-soltu, mis-soltu li nsemgħu. Allura bdejna naraw kif nistgħu noħolqu din il-band kantera mill-folk għandna l-modern, taħlita bejnietom anke bħala strumenti u edna ejja ħanibdew. Kien propju qisu sena u nofsilu li bdejna b'din il-band. Jintasbu bis-swit il-ronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Aħna nenfasizzaw ħafna fuq il-wielu l-idjomi Maltin. Importanti ħafna li ndaħlu wielu l-idjomi Maltin. Bħala tema naraw kif ħanduru tema korrenti li jkun għaddej fil-moment u nippruvaw waslu messaġġ u anki dak li jkun jieħu pjaċir jisma' jiġri permezz tal-idjomi, il-qwiel, bil-melodija, bil-affarijiet korrenti li jkunu għaddejjin u noħolqu dik il-kanzunetta partikolari fil-moment. Jekk ma tagħmilx kanzunetta bil-Malti li inti minn Malta, min tridu jagħmilha kanzunetta bil-Malti. Jiġri aħna nenfasizzaw ħafna fuq dak li hu Malti. L-irsin Malti, bħalma semmejt, il-qwiel, l-idjomi Maltin, u anke aktar jiġri nużaw ukoll l-istrumenti Maltin. Jiġri nużaw il-żabżafa, bħalma qed taraw warajja, għandna kitarra Maltija dak huwa terzin Malti, u nużaw diversi strumenti bħal karabazza, l-accordion, u noħolqu fusion, jiġri taħlita inżewquhom ma' istrumenti moderni bħal l-aerophone u strumenti oħra elettroniċi li bejnietom joħolqu ħoss interessanti u partikolari. Bħala proġetti għandna proġetti diversi, waħda minnhom li qiegħda fil-viċin ħafna, jiġri l-ġimgħa d-dieħla u ta' wara toħroġ il-kanzunetta, ħanoħorġu kanzunetta oriġinali bil-music video magħha, kollaborazzjoni ma' artist lokali wkoll. Bħalma jaf kulħadd ħajsir il-festival ta' mużika u aħna għal din is-sena erġajna intażilna ma' semifinalisti tal-festival stess. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litterizmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol, lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.